Fil-Jum Internazzjonali kontra l-Vjolenza fuq in-nisa tnediet l-Istrateġija Nazzjonali kontra l-Vjolenza Domestika. Il-Ministru għall-Ugwaljanza Elena Dalli qalet li dan il-pjan ta' azzjoni bl-isem ta' Strateġija Nazzjonali dwar il-vjolenza għabbażi tal-ġeneru u l-vjolenza domestika se jiffoka biex jgħin kemm lill-vittma tal-vjolenza kif ukoll lill-aggressur. Spjegat li l-maġġoranza tal-miżuri se jkunu qed jiffukaw fuq aktar għarfien dwar dan is-suġġett. Iktar mhux se jkun hemm koordinament bejn kulħadd, aktar bil-ħajmun jirrapporta sa jkun jista' l-każ tiegħu jimxi. Kien hemm bżonn ta' din l-istrateġija x'dan huwa qasam illi jinvolvi diversi setturi. Il-Ministru spjegat li huwa inutli li l-vittma titneħħa minn mal-aggressur biex imbagħad l-aggressur isib persuna oħra lil min jabbuża. B'hekk l-istrateġija se tara li l-entitajiet konċernati ma jibqgħux jaħdmu weħidhom iżda tiġi ffurmata għaqda bejniethom. Il-Ministru Dalli qalet ukoll li l-vjolenza hija xi ħaġa li ma tista' tinqata' qatt u b'hekk hemm bżonn li jsir iktar xogħol biex tiġi minimalizzata din il-ħsara. Id-direttura d-Direttorat ta' Drittijiet Umani Silvana Ġus qal li din l-istrateġija hija waħda minn serja li se jitnedew hekk kif fi kliemu wasal iż-żmien li din il-kwistjoni tiġi indirizzata bis-serjetà. Mela, din l-istrateġija hija komplementari għal liġi li għaddejja bħalissa fil-Parlament dwar vjolenza domestika u vjolenza bbażi tal-ġeneru. Dan huwa obbligu li aħna għandna bħala pajjiż. Ġus spjega li l-proposti se jkunu maqsumin f'żewġ gruppi fuq vjolenza bbażata fuq il-ġeneru tal-persuna u dwar vjolenza domestika u fuq in-naħa l-oħra pjantazzjoni li jinvolvi miżuri kontra l-vjolenza, monitoraġġ u evalwazzjoni. Intant, f'attività dwar il-vjolenza domestika barra l-Parlament, il-Prim Ministru Joseph Muscat appella lil persuni li jinsabu f'sitwazzjoni ta' vjolenza biex jitkellmu u jirrapportaw minn xi għaddejjin. Dan waqt li faħħar lil dawk kollha li jaħdmu f'dan is-settur u ddeskrivihom bħala eroj. Mart il-Prim Ministru Michel Muscat qalet li l-Fondazzjoni Marigold implementata ta' programmi immirati biex jgħinu l-itfal. Fi żmien li ġej se tniedi wkoll żewġ programmi oħra fosthom wieħed li se jgħin l-itfal jitkellmu dwar il-vjolenza domestika. Il-Ministru tal-Familja u s-Solidarjetà Soċjali Michael Falzon qal li l-vjolenza domestika toħloq sens ta' tradiment kbir fil-membri tal-familja għax minn suppost qed iħobb minflok joħloq tbatija kbira. Intant, il-mara tal-eks President Palestinjan Suħa Arafat qalet li tinsab impressjonata bis-servizzi illi għandu l-pajjiż. Arafat qalet li l-Maltin għandhom ikunu kburin bil-kisbiet li jagħmlu tul iż-żmien waqt li appellat lin-nisa biex jitkellmu dwar il-vjolenza domestika u l-fastidju sesswali. Il-kap eżekuttiv tal-Fondazzjoni għal ħarsin Soċjali Alfred Grixti qal li l-Fondazzjoni toffri s-servizzi lil vittmi nisa u irġiel tal-vjolenza domestika. Sostna li fil-każ ta' tfal li jirrikorru għal-vjolenza jew li jkunu esposti għal-vjolenza, wieħed irid jistudja wkoll l-ambjent li jgħixu fih u jipprovdi l-għajnuna meħtieġa.